Żewġ esperti oħrajn imqabdin fl-inkjesta tal-isptarijiet qed ixogħolju l-kumpaniji li ħolqu biex bihom jisolħu kwantità kbira ta' flus minn fuq pajjiżna. Issa b'kollox jirriżulta li hemm erba' li qed ixogħolju jew diġà xogħoljew il-kumpaniji rispettivi tagħhom minn wara ntemmet l-inkjesta. Wara li sar magħruf li l-espert ewlieni Jeremy Harbinson beda jxogħol il-kumpanija tiegħu Harbinson Forensics Limited minnu fih mal-preżentazzjoni tar-rapport lil maġistrat Gabriel Lavella u l-istess għamel Sam Sitlington dan ix-xahar stess kif imħabbar minn One News, issa tħabbar minn Neville Kafali anke Andrew Robert Coase u Kenneth David Churchill għamlu l-istess. Jirriżulta li fil-każ ta' Churchill il-kumpanija tiegħu Churchill Fraud Solutions Limited li twaqfet f'Settembru tal-2005 rat l-assi tagħha jikbru baxar darbiet matul l-inkjesta tal-isptarijiet. Fl-ewwel snin id-dħul tagħha kien wieħed medjokri, iżda wara li nħatar bħala espert f'Malta, l-assi netti tal-kumpanija tiegħu telgħu għal medja ta' kważi 400,000 euro fis-sena. F'Diċembru tal-2023 beda l-proċess biex ixogħol il-kumpanija, proċess li ħaffu iżjed ix-xahar li għadda biex skont il-likwidatur din mistennija tiġi xolta f'Mejju li ġej. Min-naħa l-oħra Andrew jew Andy Coase kif nu iżjed magħruf ħoloq il-kumpanija Rhino Consulting AM Limited fi frar tal-2021 wara li nħatar fl-inkjesta tal-isptarijiet. Waqt li bdiet b'kapital ta' żewġ sterlini biss, il-kumpanija tħallset mill-inqas €250,000 tul l-inkjesta tal-isptarijiet. Issa f'Settembru li għadda applika biex ixogħol il-kumpanija u fil-25 ta' frar li għadda intemm il-proċess ħieħ biex ġiet likwidata. Il-kumpaniji ta' Harbinson, Sitlington u Coase kienu fost il-firmatarji tar-rapport finali fl-inkjesta tal-isptarijiet u x-xogħliment tagħhom jista' faċilment jiġi interpretat li sar biex jiġu eliminati traċċi tagħhom u ħadd ma jkun jista' jfittixhom. Minn barra dan One News jista' jiżvela wkoll kif żewġ kumpaniji oħrajn involuti, Antea Insights Limited u AH Training Solutions Limited, proprjetà tal-esperti Jill Kennedy u Alan Heath, daħlu wkoll kemmxa kbira mill-inkjesta. Waqt li dik ta' Heath inħolqot wara l dan tqabbad bħala espert u bdija b'kapital ta' żewġ sterlini wkoll, dik ta' Kennedy ġiet salvata minn falliment grazzi għal flus kbar li daħlet mill-inkjesta. Mhux esklus li dawn iż-żewġ kumpaniji wkoll issa jiġu xolti. Dan kollu biksur tal-standards internazzjonali u l-linji gwida tal-Kunsill tal-Ewropa dwar l-esperti mqabdin fl-inkjesti. L-esperti parti minn grupp ta' iżjed minn 30 tqabdu fl-inkjesta fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-istess Harbinson li issa ma jridx ikollux jaqsam mal-kawżi li żviluppaw fuq ir-rapport tiegħu, waqt li ħlasijiet abbundanti ta' iżjed minn 11 miljun euro ġew approvati lkoll mill-Maġistrat Vella. Fl-aħħar seduta fuq waħda mill-kawżi relatati li nfetħu fuq ir-rapport tal-esperti u li tinvolvi lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat, tħabbar li 8 ta' April li ġej 3 mill-esperti ntalbu biex jagħtu x-xhieda tagħhom.